Mary Fenekadami, om ta' 5 tfal, mietet fl-età ta' 77 sena wara li kienet ilha rikoverata fl-isptar Mater Dei għal 6 ijiem. Hija ddaħlet l-isptar issib filgħaxija b'ħass ħażin wara li sofrit minn attakk tal-qalb waqt li kienet fir-riċeviment tat-tieġ ta' iben il-Prim Ministru fil-Girgendi. Mary Fenekadami kienet ilha minn dakinhar tinżamm fit-taqsima tal-kura intensiva. Fl-aħħar bulettin mediku li ħareġ intqal il-kundizzjoni ta' saħħet Fenekadami komplet tmur għall-agħar, tantu hekk li kienet tinżamm ħajja fuq il-magni. Mary twildet fit-13 Ottubru ta' 77 sena ilu f'Taslima, it-tieni fost 4 wlied. Iżżewġet lil Eddie Fenekadami fis-27 ta' Ġunju tal-1965 u kellhom 5 tfal: John, Maria, Beppe, Michael u Luigi. Għexet ħafna mill-ħajja tagħha f'Birkirkara u fix-xhur tas-sajf f'Buġibba. Matul il-presidenza ta' żewġha, Mary Fenekadami kienet iċ-chairperson tal-Community Chess Fund fejn wettqet ħafna xogħol filantropiku. Il-funeral se jsir nhar it-tnejn fil-Bażilika ta' Sant'Elena Birkirkara fl-10 ta' filgħodu. Sa dan it-tant il-President George Abela, il-Prim Ministru Lawrence Gonzi u l-Partit Laburista esprimew is-soba tagħhom u offrew l-kondoljanzi lill-familja Fenekadami f'dan il-mument diffiċli.